Il-Festival ta' ċikkolata ġewwa l-Ħamrun, avveniment li kellu jsir il-ġimgħa li għaddiet iżda ġie kkanċellat ħabba x-xita u temp ħażin li kien hemm. Illum nistgħu ngħidu li t-temp pattilu u fil-fatt aħna qegħdin hawnhekk fejn se nkunu qegħdin nitkellmu man-nies li ddeċidew li jqattaw il-ħadd tagħhom hawnhekk ġewwa l-Ħamrun. X'fetilek minn San Ġwan ġejt hawnhekk? Għax ġejjem jgħidu ta' ċikkolata. U ġejt nara l-abnazzi għal xiex ta' ċikkolata u xawu mawxu. Għaraw x'tixtri? L-ewwel darba jew le li ġejt festa L-ewwel darba. Le għaw atmosfera sabiħa ħafna, l-istat fi vera żmien sertatna qasħana, allura imperu għaw ħafna sabiħ ġifieri. Qegħdin jixtru l-Malti, qegħdin jiklu. Aħna ġibna naqra varjetà, ġibna l-cookies, cakes, għanna l-bones ukoll, November bones u kollox ovvjament da provajna ndaħlu ċ-ċikkulata fija. Però il-responsi hija tajba ħafna. Daw kollu li attendew setgħu jduqu ikel ta' kull xorta. Naturalment, tiddomina ċ-ċikkolata minn kejkijiet sa xarbit. Spikkaw ukoll figuri magħmula kompletament mit-ċikkolata fosthom dik ta' Tiziano Kassar. Għamilt l-iskultura ta' Scarlett Johansson biex ħdimt domt madwar ġimgħa biex għamilt lila, però biex ibbildjajt ovvjament kien hemm diversi ġimgħat oħrajn fejn tipprepara l-ħadid, tipprepara l-bażi, kif sa tidher pożizzjoni, ħafna raqna riċerka fuq anke kif tidheri u affarijiet hekk. Is-Sindku tal-Ħamrun Christian Sammut qal TBM News li r-rispons kien wieħed mill-aqwa anke jekk għall-ewwel darba din is-sena sar filgħodu. Ix-xita spiċċajna f'Martem sabiħ ħafna, kuntent, forsi għal-bidu kodna dubjus imma n-nies attendew biħġarhom, ħafna minn nies ukoll qed jgħidulna biex nibdew nagħmlu ħadd filgħodu wkoll għaliex hawn atmosfera sabiħa ħadd ukoll f'din it-triq u n-nies qed tiġi hawnhekk idduq iċ-ċikkolata tapprezza talent Malti tara l-wirjiet ukoll li hawn imħejji ta' it-talent Ħamruniż ukoll. Iż-żewġ soċjetajiet mużikali Ħamruniżi komplew iżewqu l-atmosfera ferreħija bil-mużika li għaqdet u ferħet lil dawk kollha li attendew għal dan il-festival.